Il-pensjonanti mal-Partit Laburista jafu fejn qegħdin u ruħ soċjali ta' Gvern Laburista qed tagħti serħan il-moħħ u stabilità lill-pensjonanti għax jafu li akbar ma tkun l-isfida akbar se jkun l-appoġġ li jagħtihom il-Gvern. Dan kien il-messaġġ tal-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon u l-membru parlamentari Romilda Zarb f'konferenza tal-aħbarijiet fejn indirizzaw l-anomalija li nħolqot fil-pensjonijiet mill-Partit Nazzjonalista fl-2006. Intqal kif ir-realtà hi li fl-2006 inħolqu żewġ kategoriji ta' pensjonanti u dan daħal fis-seħħ liġi ffirmata mill-President ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami. Il-Ministru Michael Falzon elenka kif l-investiment fl-anzjani ma bedix illum. Fl-2016 il-Partit Laburista qolla l-pensjoni minima b'differenza mill-Partit Nazzjonalista li pjana li jgawdu minna dawk biss li twildu mill-1962 il-qudiem. Il-Partit Laburista fetaħ il-pensjoni għal kulħadd u l-etajiet kollha. Irrimarka fuq il-fatt li wara 25 sena sħaħ fi Gvern Nazzjonalista fejn il-pensjoni kienet fil-friża. Il-pensjoni minn meta tela l-Partit Laburista fil-Gvern fl-2013 żdiedet b'70 € fil-ġimgħa. Minn dakinhar sal-lum kien hemm 8 żidiet fil-pensjoni għal kulħadd huma min huma twildu meta twildu. Ġew elenkati diversi miżuri li wettaq Partit Laburista fil-Gvern fejn fosthom ġie introdott ukoll bonus għal min ma kellux biżżejjed bolol u hemm ġew miżjuda 2000 pensjonant ġdid. Kien hemm għajnuniet oħrajn fosthom it-traħis tas-servizzi tad-dawlu l-ilma. Il-Gvern qiegħed ukoll fil-proċess li jirranġa l-pensjoni tar-Romol fejn mhux biss jieħdu ż-żieda kollha imma li l-pensjoni tar-Romol tingħata kollha kemm hi. B'differenza minn issa fejn il-kumpens għall-għolli tal-ħajja jingħata b'mod sħiħ taħt Gvern Nazzjonalista il-poplu Malti Wawċi kien jingħata biss 2/3 tal-kola. Il-Ministru Falzon qal li dan il-partit hu kommess li jibda jindirizza l-inġustizzi li jagħmel ħaddieħor. L-ewwel klassi u t-tieni klassi ħaloqhom l-istess Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern fl-2006. Issa irridu nibdew naraw kif insewwu l-ħsara li jagħmel ħaddieħor. U aħna kommessi li dik il-ħsara nibdew insewwuha b'mod gradwali, nibdew insewwuha bħalma għamilna inġustizzi oħrajn għax jekk hawn xi ħadd li jemmen li m'għandux ikun hawn distinzjoni bejn kull ċittadin Malti Wawċi dejjem kien Partit Laburista. Min-naħa tagħha l-membru parlamentari Romilda Zarb qalet li Gvern Nazzjonalista ma jistax ikun kredibbli meta jitkellem fuq is-settur soċjali. Tenniet li Gvern Laburista għandu jdejh fuq il-pols tal-poplu anki fi żminijiet diffiċli. Immexxi minn Robert Abela għandu jdejh fuq il-pols tal-poplu, anki fi żminijiet ta' sfida internazzjonali mingħajr ebda preċedent. Bħala Gvern aħna konna, għadna u ser nibqgħu narfu l-importanza li ninvestu fiċ-ċittadini tagħna biex nassiguraw dejjem li jkollhom kwalità ta' ħajja. Fl-istess konferenza tħabbar li fil-budget li jmiss il-pensjonanti se jkunu qed jerġgħu jaraw żieda fil-pensjoni tagħhom, se jerġgħu jingħataw iż-żieda tal-għolli tal-ħajja il-kola b'mod sħiħ u matul din il-leġislatura il-pensjoni se tkun qed tiżdied bi 15 € fil-ġimgħa.